Nselmilkom, sinjuri, u nerġa' nilqakom għal dan il-programm kif fajna l-aħħar programm. Illum reġanna magħna s-Sur Filippiti, il-President tas-Soċjetà għad-Difiża ċiviltà Nisranija pro Malta Kristjana, u ħankomplu niddiskutu propju din il-realtà tar-rivoluzzjoni u l-kontrrevoluzzjoni. U llum ħanitkellmu fuq il-kontrrevoluzzjoni u l-kontrrevoluzzjonarju. Jekk din hix ġlieda mitlufa, kif kultant jgħidulek in-nies ta' xejda, ta' xejn toqgħod tinkwieta kemm ħadhom ngħidlek taħli l-ħin. Jew inkella hix fil-verità hix xi ħaġa li hija possibbli u anzi għandna nabbraċċaw u naħdmu fuqha din il-ħaġa. Issa ħnaw filmat u mbagħad niddiskutu anki noħorġu diskussjoni minn dan il-filmat. Il-kontrrevoluzzjoni, il-fdal. Imma għatem nies lesti li waqfu dan l-erożjoni biex jiġġieldu lura u jirrestawraw sovranità soċjali ta' Kristu fis-soċjetà. Kontrarju għal dak li jiġi mibjuħ mill-klassi politika moderna u l-medja, bosta mhumiex verament daqshekk kuntenti b'dawn il-bidliet. Ħafna jirreaġixxu b'attit nudniet rassenjati. Wara kollox, jogħġobhom jew le, dan huwa dak li tkun modern. Ħafna forsi ma jħobbux dak li qed jiġri, imma stoikament jaċċettaw is-sitwazzjoni. Wara kollox iridu nibqgħu lejali lejn il-partiti politiċi tagħna u anke lejn il-Knisja. U l-Papa li jidru li sejrin din it-tendenza, hekk kif ir-reliġjoni l-ġdida ta' drittijiet ċivili u l-liberaliżmu jieħdu l-għeruq dawk li qabel kienu kattoliċi prattikanti issa qegħdin jawġu jew jingħaqdu mal-merħla bla moħħ. Dawn li jispikkaw qed jissejħu bigotti dawk li jispikkaw u jirreżistu, qed jissejħu bigotti u estremisti. Iż-żmien tagħhom suppost għadda, il-konfront mal-mewġa tal-progress li ma tistax titwaqqaf huma destinati li jispiċċaw bħal dinożawri meqruda minn din id-dinja ġdida u qalbiena. U f'din l-invażjoni midimba, il-Knisja għandha responsabilità tevita li tkun punt ta' reżistenza ta' komoda dawk l-hekk imsejħa realtajiet ġodda u anki għandna esponenti speċjalment membri tal-kleru li jħadnu dawn ir-realtajiet ġodda b'ċertu ferħ. It-tħassir rivoluzzjonarju daħal u jidher li kważi m'hemm imkien fejn wieħed jista' jsib ambjent bħal dan ħieles minn din il-marda. Il-kontrrivoluzzjoni hija tradizzjonalista, mhux fis-sens li trid tippreserva kull drawwa u affarijiet oħrajn, imma fis-sens li trid iżżomm it-tradizzjoni taċ-ċiviltà nisranija milli tintilef. Hija konservattiva jekk bekk nifhmu valuri, iżda hija fl-istess waqt hija favur progress awtentiku mibni fuq valuri sodi. Plinio jgħid li jekk tkun konservattiv huwa li tfisser li huwa tibqa' qisek statwa mobbli mingħajr reazzjoni għal dak li għaddej madwarek, speċjalment jekk dak ta' madwarek jibda jinbott tal-ħażin, allura l-kontrrevoluzzjoni ma hix konservattiva. Il-kontrrevoluzzjoni trid taħdem sabiex tneħħi l-effetti fit-tendenzi, fl-idejat u fil-fatti, sew fis-soċjetà u sew fl-individwu. L-individwu jrid ikun kontrrevoluzzjonarju, jrid ikun hu li abbraċċa ħajja kontrrevoluzzjonarja. Il-kontrrevoluzzjonarji, kontrarjament għal dak li jistgħu jaħsbu ħafna, hemm dawk li huma lesti li jieħdu l-ġlieda lura. Ma' żmien se jorganizzaw joħolqu alternattiva, pushback favur l-ordni morali, jista' jkunu skarsi fil-mument jew saħansitra diżappuntati, imma l-grazzja t'Alla fil-ħin se tidher innifisha u jiġru mirakli kbar. Alla qed isejjaħ xi wħud jisimgħu u jsegwu, oħrajn jinjoraw is-sejħa, iżda l-Mulej qed isib dawn l-istrumenti u bil-grazzja tiegħu qed jiffurmaw nies lesti biex jikkumbattu rivoluzzjoni qed isseħħ. Imma kif għandhom dawn il-kontrrevoluzzjonarji jippreparaw ruhom, kif għandhom dawn il-kontrrevoluzzjoni jippreparaw ruhom għal din l-impriża? Hawn huma xi regoli u ħiel. L-ewwel it-talb. Itlob il-Mulej u l-Omna Marija għal qawwa li titlob u s-saħħa li tirċievi. Ftakar li qed tagħmel is-sejħa tal-Mulej, mhux is-sejħa tiegħek. Allura baxxi rasek quddiem il-manifiċċjetà tiegħu u ħallih imexxik.
It-tieni, ir-rinunzja aqta' rabtiet tiegħek mal-ktajjen tal-jasar. L-ewwel qabel kollox ma' dawk ta' dnub iżda wkoll tal-lealtajiet lejn partiti politiċi li jaġixxu ta' prostituti għal vot liberali, kif ukoll dawk l-elementi fil-Knisja ta' Kristu li jiġru wara l-fama u tifħir għal skapru tal-verità ta' Kristu. It-tielet martirju kun ippreparat li tbati, li tkun imneħħi, li tħossok fard waħdek ftakar li qed tiġġieled il-ġlieda tajba u emmen li hija tajba. Kunu xut martri għall-verità għax il-verità teħilsek. Inse tiffaċċja attakki minn NGOs, rivoluzzjonarji tat-tastiera, klib tal-ħoġor tal-politiċi u anki mill-ġerarkija tal-Knisja aħna l-kontrrevoluzzjonarji ħadna s-sem tagħna minn dan imma rebħa tiegħu tkun xi tkun. Tajjeb. Kif rajna mhijiex faċli tkun kontrarivoluzzjonarju, ġifieri mhijiex faċli u kultant l-attakki jiġu minn dawk li ma tistennix minn għandhom. Ġifieri aħna t-tnejn li aħna u anke sħabna għaddew minn esperjenzi anke personali li ssib nies illi nies li kienu miegħek, nies tal-familja joħduha kontrik jew inkella nies qrib tiegħek, kultant anke nies fil-Knisja, anke kappillan, li propju meta inti tuħu pożizzjoni kontra daw il-kurrenti issibu kontrik. U ma nafx inti Filip imma jiena kemm il-darba ġieli jkun hemm min jgħid l-isma' rassenja ruħek din is-sitwazzjoni. Allura okkwit speċi jżomm hija soluzzjoni li aħna nibissanjaw ruħna speċi. Fil-fatt il-professur Correa de Oliveira, l-awtur ta' ktieb Rivoluzzjoni kontra Rivoluzzjoni qal fl-istorja hemm żewġ tipi ta' bniedem. Dawk li tkaxxu mal-kurrent għax jarressanjaw ruhom u dana u jgħidu jomx. U dawk illi jieqfu quddiem il-kurrent u jbidlu l-istorja. U minnu ġenwinament kattoliku u apostoliku għax aħna ninsew aħna kattoliċi apostoliċi. Irridu nkunu irridu nxerdu l-verità, il-verità oġġettiva u nwaqfu quddiem il-ħażen u l-okkażjonijiet ta' dnub, eċetera, eċetera. Mela hija xi ħaġa utilissima, hija xi ħaġa tajba, intrinsikament tajba, illi tiġġieled kontra l-kurrent, tiġġieled kontra d-dinja u żomm il-pożizzjonijiet u kemm jista' jkun xellidhom bħala apostli. Ikunu x'ikunu, naħseb għadta darba oħra programmi il-konsekwenzi personali għalik. Xi ħaġa li ilha daqsxejn żmien li kien ġrat li ma naħseb li kull wieħed minna għadda minnha meta jieħu ċertu. Kien hemm kwistjoni kienet ta' żwieġ tal-istess sess niftakar kemm kontroversja sħiħa u dak iż-żmien kont involut f'wieħed mill-partiti politiċi l-kbar. Jiena niftakar kont ktibt post fuq Facebook illum fadalt post tal-Kattoliċi fil-politika u xi ħadd bagħat li messaġġ mod ġenwin, ġifieri mhux għalli jisma' għalina kod naħsbu bħalek għalli ma mbagħad indunajt li meta jiena tkellimt kontra ċertu affarijiet, kien saċerdot li attakkani, għal-għad ma se noqgħod niddefendi daw il-pożizzjonijiet. U di xi ħaġa li esperjenzajna u din ir-realtà li jisma' nies li suppost qed jiddefendu l-verità, literalment imma mal-kurrent bl-iskuża li għadda żmien tal-kruċjati, għadda żmien irridu nifhmu realtajiet ġodda. U din ir-realtà kif jgħid Plinio, jiena bħala kontrrevoluzzjonarju għaliex fejn ħansiba s-saħħa tiegħi? Ġifieri issa iżolat inti. Fejn ħansiba? Well, is-saħħa tiegħi jew tiegħek għandek issiba hawnhekk fil-fidi Kattolika li tħaddam fit-talb u fl-appostolat li tagħmel. Il-fatt li inti tinsab iżolat jew attakkat minn dawk li suppost għandhom ikunu l-alleati tiegħek ma jfissirx li għandek tgħaddi minn xi kriżi ta' figdi jew li tieqaf titlob dawn l-affarijiet għaliex. Għaliex wara kollox Sinjur Alla Ġesu Kristu għallimna li l-ħajja aħna pellegrini biss le fuq dan l-art. Il-ħajja terrena l-ħajja fuq din l-art hija mimli sagrifiċċju, tbatija dawn l-affarijiet. Ma nistgħux ikkonċepixxu ħajja mingħajr tbatija u sagrifiċċji. Ma nistgħux. U min jgħidlek le għax hekk inti tmur mal-kurrent u tmur
ħatajx ħajja anki dawk għandhom il-problemi tagħhom. So, issib l-ispirazzjoni tiegħek il-saħħa dejjem ngħid fil-fidi, fit-talb u fl-appostolat. U kif qal tajjeb f'dak il-ktieb Correa de Oliveira, bil-mod il-mod issib nies jaħdbuha bħalek u javviċinawk. U da, u mbagħad tkunu tistgħu tieħdu, kif nagħmlu aħna wara kollox ġoplomata Kristjana nieħdu pożizzjonijiet pubbliċi kontra din mowġa rivoluzzjonarja u antikattolika illi għaddejja issa ġo pajjiżna. U fil-fatt għalli xaddejjem f'ġo pajjiżna, ġili issib nies li jgħidulek isma' dina fatt komplut. Tismi modern, titadatta ruħek, bil-kemm jgħidlek x'inta antikwat, ċedi l-armi, l-affarijiet ġodda nikkwota anki mużikali moderni, ġifieri għax illum il-ġurnata tant qed tinħass is-soċjetà liberali li qed tagħmel ħsara li l-istess anke l-istess proponenti ta' soċjetà qegħdin bil-mod il-mod jindunaw, fil-fatt ġieli tiġi sorpriż. Milux kien hemm diska, misaħħas tasqalu the new ways come always come in sin, donnu the tendenza l-affarijiet ġodda. Allura, speċi il-kontrrevoluzzjoni, mhux biss fuq livell individwali, aħna rajna mank fuq livell soċjali. Huwa possibbli li seħħ jew hija xi ħaġa l-Ingliż jgħidha pipe dream dina, dan dejjem joħlom dal-bniedem dejjem jew inkella affarijiet strambi jew. Le, żgur li tista' sseħħ bil-mod soċjali, ma ħares lejn l-Istati Uniti tal-Amerika. Wara ma nafx kemm il-sena, aktar minn 20 sena, 25 sena, il-Roe versus Wade, il-Qorti Suprema Amerikana għamlet overturning li tad-deċiżjoni u saħallitha f'idej l-istati. Il-moviment pro-life l-Amerika meta daħlet l-abort, sfortunatament l-Amerika, bil-każ ta' Roe versus Wade, il-moviment pro-life fil-bidu ma kienx b'saħħtu organizzat, kien relativament żgħir. Biż-żmien eluf u eluf ta' żgħażagħ tal-ġir tan-nisa dow jimmilitaw fil-moviment pro-life, u l-moviment pro-life issa huwa moviment b'saħħtu ħafna. Mela darx għamlu da, għataw album u le ma nsawx nbiddu l-għazur li nistan nbiddu l-affarijiet. Pero wieħed irid jem jiftakar illi ssir ir-rida tal-Alla. Jekk Alla jrid l-affarijiet jaggravaw għal-raġunijiet li jkun jafhom u biss. Xorta waħda tiġġieled kontra dawn it-tendenzi, għaxu jippretendi li tiġġieled kontra dawn it-tendenzi. U mbagħad inti trid tiġġieled kontra il-rivoluzzjoni, il-proċess rivoluzzjonarju li kieku isu Alla mhuwiex hemm. Però trid tagħmel l-isforzi kollha tiegħek bil-konoxxenza li taf li Alla qiegħed warajk. Qiegħed warajk. U storikament nafu li kellek movimenti li ħadu kontra tal-kurrent, xu trebħu, xu tilfu. Aħna nirbħu jew nitilfu kif qed tajt int. Għandha tbidlilna jekk aħna ngħidu sma' dina kawża li mitlufa. Jiena bħala kattoliku, bħala kontra-revoluzzjonarju, mhux biss kattoliku, bħala kattoliku kontra-revoluzzjonarju, għandi jiena moralment ngħid di m'għandix ċans nirbaħ. Pereżempju, daħal l-abort nifqu niġildu kontra l-abort, pereżempju. Jew inkella daħlu ċertu prattiċi oħrajn nifqu, jew inkella ma ngħidux kollox, pereżempju, nenfasizzaw li aħna kontra l-abort, imma mbagħad ċertu aspetti xi ħaġa li nara tiġri ħafna, pereżempju, naf ħafna jitkellmu kontra l-abort, imma mbagħad kif isem il-morning after pill hija ugwalment abortiva. Ma jsemmuhiex. U sinqas il-kontraċettivi. Eżda kontraċettivi, da koll, speċi meta l-Papa Pawlu VI speċi kien ħareġ il-Lumane Vita kien hemm ħafna ħadwa kontrih. Illum il-ġurnata nafu li l-kultura ta' kontraċettivi riżultat fil-kollass demografiku tal-punent speċjalment. Kissir ta' żwieġ u familja. Kissir ta' żwieġ u familja u f'kriżi kbira anke ekonomika u soċjali. Ġifieri dak li qal il-Papa Pawlu VI smajna minnu kieku llum m'għandniex ħafna mill-problemi li qed naffaċċjaw. Anke hawn Malta, ma anke barra minn Malta. Dina min kelli llum issib min għadu jgħidlek imma dak kien antikwat dak il-affarijiet, dak tip ta' affarijiet. Allura jiena bħala kontra-revoluzzjonarju meta nara din ir-realtà ta' kollass u forsi sħab għandi ngħid ħanieqaf hawnhekk, jiġifieri pereżempju nħodha biss kontra l-abort imma affarijiet oħrajn ma ħodix. Kif qalli xi ħadd
Ibek għandek proċess revoluzzjonarju nieqaf mal-aħħar proċess, imma l-proċessi ta' qabel ma niġġildilhomx. Għaliex għandi nibqa' niġġildilhom dawk il-proċessi ta' qabel? Għax il-viżjoni kontrrivoluzzjonarja hija viżjoni waħda. U hija viżjoni intiża kontra viżjoni oħra, viżjoni rivoluzzjonarja. Mela dik il-viżjoni rivoluzzjonarja għandha ħafna aspetti differenti. Il-viżjoni kontrrivoluzzjonarja li tikollha ħafna aspetti differenti li tkontrihom. Ma tistax tkun kontrrivoluzzjonarju nhar ta' tnejn fuq kwestjoni waħda, u mbagħad nhar ta' erba' tinjora kwestjonijiet oħra li letteralment qegħdin ifarku s-soċjetà għax huma proċessi rivoluzzjonarji. Tinsix, ir-rivoluzzjoni hija ribellioni kontra Alla l-komandamenti tiegħu. Bil-konsekwenzi kollha fuq is-soċjetà. Sa jiena ħanoħodha kontra ċertu aspett ta' din ir-ribellioni u l-aspetti l-oħra nisjew. Ma tistax inkella ma tkunx koerenti. U l-konsistenza titlob illi tkun koerenti f'din il-battalja spirituali. Ekku, u mbagħad hemm aspetti oħra li s-soċjetà Maltija hija magħrufa ħafna għalija li fl-opinjoni tiegħi għamilna vulnerabbli għall-influss revoluzzjonarju. U hija l-fatt li hawn Malta għandna l-partiti politiċi li jmorru lil minn partit politiku. Ħafna nies ħossu ċertu lealtà lejn il-partit, il-fuq mill-fidi, kultant il-fuq mill-familja tagħhom, tant jidentifikaw ruhom mal-partit. Darba persuna li hija kattolika, kattoliku protteganti u kien involut f'affarijiet. Badni jafu ixxu li l-partit tiegħu, partit li jużom miegħu għax da fl-aħħar mill-aħħar. Aħna ngħidu bniedem twilet laburist, twilet nazzjonalist, ma f'verità bniedem twilet bniedem, l-għażliet jiġu wara fil-ħajja. Għalli ma jina twilittek, għalli anke jekk il-partit ma naqbilx miegħu fuq, jina ħanibqa' għax int twilittek. Jiena bħala kattolku jekk inkonvint li l-partit tiegħi huwa ħażin. L-argument li jisma' ma rridx impaxxi l-oħrajn bħala kontrrivoluzzjonarju, speċi jiena l-partit tiegħu ħażin ma li jekk ħanħodha kontra l-partit tiegħi. Li mu tiegħi xejn fl-aħħar mill-aħħar mhux proprjetà tiegħi. Allura jiena biex ma npaxxix l-oħrajn, jew inkella għax dan għatija l-partit tiegħu inqas ħażin mill-partit li ieħor. Bħala kontrrivoluzzjonarju nista' nraġuna b'dil-mentalità u li nagħlaq għajn jew inkella niddefendi l-partit tiegħi fil-ħażin u mbagħad noqgħod nitfal ħtija fuq il-partit li ieħor daqshekk. Le, ma tistax u antik eżempju li għaddejt minnu jien, meta kien hemm il-kwistjoni ta' żwieġ tal-omosessuali u tal-lesbjani, dak iż-żmien kien ressaq jidher l-Gvern ta' Muscat, Busuttil kien il-kap tal-Oppożizzjoni u Busuttil ġiel il-partit, il-grupp parlamentari li persuna waħda, s-Sur Edwin Vassallo, God bless him, illi jivvotaw favur iż-żwieġ ta' bejn l-irġiel u żwieġ ta' bejn in-nisa. U Edwin Vassallo ta' deputat kuraġġuż u kattoliku li qiegħed l-ewwel l-affarijiet ta' Alla l-ewwel, mhux l-affarijiet tal-bnedmin. Allu jiena ma nistax, jiena kattoliku ma nistax nivvota favur xi ħaġa li toffendini u toffendi l-fidi tiegħi. Daqshekk mod daqshekk aħraġ u fondamentali. U vota kif taf intu l-uniku deputat parlamentari li vota. Issa, jiena dak iż-żmien kont ftit attiv fuq għadi. U kont qed nitkellem ma' nies illi kienu jivvotaw il-Partit Nazzjonalista, nafhom soħbib tiegħi u l-affarijiet, u kollha qalu isma' l-partit għalhekk mela rridu li jimxu ma' dak li qal il-partit. U jien għattilhom meta tmutu u tmorru quddiem l-Imħallef Suprema, quddiem Busuttil ħatmorru jew quddiem Alla, x'ħad tgħidulu. Jiġifieri jew quddiem Muscat ħatmorru jew quddiem Alla. Ġifieri ma tistax inti tqiegħed il-politika partiġjana qabel il-konvinzjonijiet tiegħek u l-fidi tiegħek bħala Kattoliku, għax Kattoliku int. U sfortunatament kif għadt int il-maġġoranza tal-Maltin jinsow il-fidi tagħhom u jqegħdu l-affarijiet partiġjani u l-partit l-ewwel qabel kollox. Sa meta mmutu kollha kemm aħna bħala midibbin għax kollha midibbin. U mbagħad naraw quddiem min ħammorru għall-ġudizzju penali. F'realtajiet rivoluzzjonari, stat li huwa rivoluzzjonarju, liġijiet li huma rivoluzzjonari. U ħafna drabi s'issa Malta deħlin liġijiet li jinfurzawhom daw, ġifi l-ġurnata hemm kawżi fil-qorti
ta' persuna pereżempju li sempliċement għax tkellmet fuq l-esperjenza tagħha ta' omosessuali u dan kollu u li ma qablix ma' narrattiva llum il-ġurnata qiegħda qudiem il-qorti u anki il-radju li kien tkellmet fuq speċi tal-hom il-qorti, ġifi xi ħadd fl-Ingilterra darba statistika ċertu Konstantin Kissen huwa kien jgħix ir-Russja, mbagħad ma l-Ingilterra huwa kritiku ħafna tal-kurrenti ġodda qal ta' statistika, sa dan kritiku ħafna tal-President tar-Russja attwali, imma ta' statistika kemm hemm nies arrestati Russja fuq opinjoni politika u kemm hemm nies l-Ingilterra fuq. U ġab pereżempju Russja hemm xi 300 u xi ħaġa, l-Ingilterra semma eluf pereżempju. Ejja. Jiġri qudiem di realtà li suppost fejn id-demokraziji laqas tista' tesprimi wieħed kultant f'affarijiet li sa 20 sena ilu kienu aċċettati. Wieħed jifhem li jkollok libertà ta' espressjoni, ma libertà ta' espressjoni llum ġurnata iktar limitata milli kienet 20 sena. Iva, vera. Di realtà aħna obbligati għandna nirreżistu għandna fl-għażliet politiċi tagħna, fl-għażliet anki morali tagħna nirreżistu jew inkella biżejjed kif darba qalli xi ħadd għalina noqgħod id-dar għandi noqgħod speċi nilabek bl-affarijiet tiegħi u noqgħod kwiet speċi. Għandna obbligu nkunu militanti fuq il ħaġa biex nisperaw. Alla ħares ma jkunux militanti l-Kattoliċi. U l-militanza tista' tesprimi ruħha f'forum differenti, ma l-forma primarja ta' militanza hi li toħroġ fit-toroq, fil-pjazzett, tiddjaloga man-nies tgħidilhom isma' dan hu iswed, dan hu abjad. X'ħadd tagħżel l-iswed jew l-abjad. Din hemm. U għaliex issir militanza, għaliex l-appostolat li jkun militanti. Jiġri titkellem man-nies, tipprotesta kontra ċerti liġijiet u regolamenti dejjem mod paċifiku u legali, titlob kif nagħmlu aħna r-rużarju pubblikament fil-pjazzett u nitolbu l-maħfra tal-Alla u nitolbu reparazzjoni. Għaliex? Għas-salvazzjoni tal-irwieħ. Dik ir-raġuni. Dil-battalja kollha li nagħmlu biex niġġieldu kontra dan il-proċess li tikisser il-familja, li tikisser is-soċjetà, li tikisser id-dritt tal-proprjetà privata, li tikisser id-drawwiet u tradizzjonijiet speċjalment dawk ibbażati fuq prinċipji nsara u ġibu kaos u anarkija. Kif wara kollox qed tagħmel l-Unjoni Ewropea? Għax tinsiex il-liġi tal-hate speech tad-diskors tal-mibeda minn Brussell ġiet. Għandek nies bħal Van der Leyen u Metzola u daw u Franz Timmerman jitkellmu fuq il-valuri Ewropa, dex valuri huma, laqas ituk ċans titkellem. U jekk titkellem hemm ċans li tfawk il-ħabs. Anki rajnija fuq livell, il-tmur li minn nazzjon, pereżempju, sew Metzola, sew Van der Leyen u oħrajn. Fissem dal-valuri Ewropej li mhuma valuri Ewropej x'għax il-valuri Ewropej huma bbażati fuq il-Kristjaneżmu. Meta l-valuri Ewropej ma jibqgħux bbażati fuq il-Kristjaneżmu ma jibqgħux valuri Ewropej. Jiġri kunu xi ħaġa oħra, ma nafx. Imma rajnijhom mhux jagħmlu kampanji sħaħ pereżempju kontra l-Gvern Pollak, meta l-Gvern Pollak ta' qabel dan, ġifieri li għamlu kampanja sħiħa, sa' nżid waqfulu l-fondi. Qed narawhom kampanja sħiħa kiedu kif mar Viktor Orban ġewwa tal-Ungerija ġewwa Brussell laqgħu ħażin ħafna u kritikawh. U wara l-kritika mit-teddit, għaliex il-kritika biss dak li jkun, imma mit-teddit jisma' waqfu lek dat-telefondi. Ġifieri għandek din ir-realtà li tmur lil ġifieri mhux biss kwistjoni ta' hate speech ġewwa Malta pereżempju, ma kwistjoni ta' pressjoni politika, ta' bullying. Minn nies għafda baqas biss huma eletti jew inkella kienu huma eletti ma ħadd mhux l-Ewropa kollha, Metzola ma leġitix l-votant Ewropew, il-votant Malti, li għalli ġibet mill pajjiżi, tgħidli we have to be proud, ma skużi, aħna qed nitkellmu fuq realtà li tmur lil minn ċertu pride. Proud għax għandna il-President tal-Parlament Ewropew. Għax hija Maltija. Jiena rrid inkun proud ta' bniedma illi qabel ma saret President tal-Parlament tal-Ewropa qalet jiena pro-life. Ekku. Jumej wara li saret President tal-Parlament Ewropew iffirmat id-dikjarazzjoni Simone Veil fejn qalet illi ħassostni kull attentat illi xċerret l-abbort madwar l-Ewropa kollha. Irid ikun proud għal dik il-persuna. Jiena ġib lil pina dik il-persuna, bżonn nitolbu l-konverżjoni tagħha. Mela pride, dax pride. Jiena ġibu lil pina wkoll in-nies li ħossuhom proud dak tip ta' persuni, għaliex dawn nies li ħafna drabi la kiena kontra l-abort. Kontra imbagħad jappoġġax fi din din hija kontradizzjoni ħafna li fil-fatt inħoss li bħala kontra-rivoluzzjoni aħna rridu naffaċċjaw u nikkumbattu
anki għaliex il-kultura Maltija u l-kultura Ewropea ħafna drabi tindirizzak biex naħolqu separazzjoni mhux biss bej Knisja u Stat, imma bej ir-rieda tagħna individwali u r-rieda kollettiva. U allura l-ikbar rieda tagħna kollettiva għandha tkun infittxu s-sovranità ta' Kristu Fuq soċjetà. fuq is-soċjetà. U ħafna drabi anki nies pereżempju l imma inti individwalment mod, ġo l-Knisja mod, imma ġo s-soċjetà mod ieħor. Il-kontrrivoluzzjonarju jista' ma jkunx totalment favur is-sovranità ta' Kristu fis-soċjetà. Ma jistax. Għaliex? Għaliex il-Kattoliku militanti appostu ta' veru irid jemmen illi Kristu huwa sit id-dinja, sit l-univers. Mela, is-saltna soċjali ta' Kristu irid isaltan fuq dan l-art permezz illi l-liġijiet tagħna jirreflettu l-kmandamenti tiegħu. Bil-fors. Imma minħabba r-rivoluzzjoni li saret anke fil-Knisja sfortunatament dawn l-aħħar 60 sena, 70 sena. Qalu le irid isaltan fil-qlub tagħna biss. Imma dak li kbar insult li tista' tagħmlu, għalet irid isaltan fil-qlub tagħna, imma irid isaltan anke fuq is-soċjetà. Għax hu ħalaq id-dinja u ħalaq l-univers. Fi aħna ngħidu illi rridu naċċettawh fuq bażi individwali u ninjoraw il-liġijiet tiegħu u l-mandamenti tiegħu. Fil-fatt inti taf li bidlu l-festa, id-data tal-festa ta' Kristu Re, pereżempju. Aħna għalfejn niċċelebraw il-festa ta' Kristu Re, għax Kristu huwa ir-Re tad-dinja u tal-univers. U meta ngħidu r-Re tad-dinja u tal-univers, ġifieri l-mandamenti tiegħu u dak li għajt irridu nobduh. U dil kelma li tobdi jobodu għal-progressivi, għan nistaxxelluk il-liberaġi, ġifieri nobdu. Aħna liberi l-istinti tagħna jiġu l-ewwel qabel kollox. U jiena dejjem nirrespondi iva l-annimali hekk jagħmlu wkoll l-istinti tagħhom jiġu l-ewwel qabel kollox, imma aħna bnedmin speċjali. M'aħniex annimali, aħna annimali partikolari speċjali. Għax lilha tagħna ruħ Alla. U suppost kuxjenza. U fost in-nies illi ħafna drabi ħawdu jkefxu lill-insara, saw Malta żgur. Huma fuq il-klassi politika. Jiena llum konvint li f'Malta qed ngħixu f'żmien tal-għar klassi politika li qatt kellna. 100%. Ġifieri, jekk tara l-istorja politika ta' Malta kellek personaġġi kbar li għall-inqas taqbel ma taqbilx magħhom kienu dedikati għall-ħajja. Kienu jieħdu l-politika bħala missjoni. Illum il-ġurnata ftit li xejn bħal din. U allura tarahom jivvutaw u jieħdu deċiżjonijiet li huma mhumiex Kristjani ma jirrikonoxxux il-Kristu bħala s-sovran anke fuq il-kuxjenza tagħhom. Ġi jivvutaw lek nies li jmurlek il-quddies biex anke jaraw in-nies imma mbagħad imur fil-Parlament jivvota tarahom fuq quddiem tal-festi kull festa tarahom, kull festa il-politiku tarah fil-Knisja fil-bankiet ta' quddiem. Imma mbagħad meta jiġu quddiem il-Parlament, quddiem il-whip dik kienet kwistjoni jiena kellimha meta kelli kwistjoni insomma tgħaddi l-kwistjoni tas-Sur Vassallo, ta' Edwin Vassallo ma' wieħed mill-uffiċjali kbar ta' Partit Nazzjonalista kienet kwistjoni pubblika spiċċat fi storju sħiħ. Għall-inqas jekk tridu timxu mas-sistema ta' Westminster li tgħid isma' l-whip għat-telespettaturi l-whip huwa dak li jżomm id-disciplina fil-grupp parlamentari. Issa, fis-sistema ta' Westminster, il-whip ma tistax mur kontri, jekk ħadd mur kontri ħajkollok konsegwenzi. Però fuq ix-xus morali ma jistax jiddaħħalleku. Għaliex sistema Angliża tifhem illi hemm ix-xus huma morali u bnejn ma jistax mur kontra. Ma jistax tgħidlu mur kontra l-kuxjenza tiegħek, jekk tgħidli jien kontra l-ewtanasja u l-ewtanasja pereżempju, ma tistax timponja fuq. U kelli dil-kwistjoni niftakar u daw ma jistax ikun insomma. Ma li rid ngħidu li bħala ħafna mill-politiċi laqas din l-iskuża tal-whip mhijiex veru, mhijiex valida, x'hekk if they stand their ground, huma obbligati li jifqu kontra. Imma minflok narawhom tap il-nies jippersudu ma x'hekk hemm bżonn għax inkella nitilfu l-vot kif qalli biex għalli ma dawn mhux kollha voti mhux nitilfuhom tajjeb, issa la tmut jgħidu tlift il-voti. Aħjar nitlef il-voti u salva ruħi. Allura in-nies daw in-nies li tant saw jħobbu l-politiku jilaqgħuh u jadurawh. Qudiem di realtà, nis kultan bla sensla, l-inna ħajuna korruħ. Għazgur. Kif semmej diġà inti, allura
fil-familja ħajkollok min jagħmlek pressjoni, ħbib tiegħek ħajdu kontrik, issa normalment fl-esperjenza tiegħi tagħmel jumej u mbagħad fitwa jkellmuk, ġifieri imma l-importanti li żomm il-pożizzjoni tiegħek. Allura, lil dawk iż-żgħażagħ Filip li anke xogħod minnhom huma magħna fl-aqda tagħna kif Malta kif oħrajn juru interess u jkellmuna. U ħafna drabi żgħażagħ jkellmuni iktar mill ħafna nies jaħsbu, ġifieri dik waħda mill-affarijiet li jiena da snin hekk kemm involut f'dal-affarijiet impressjonatni li dejjem isib żgħażagħ jinteressaw ruhom l-affarijiet. Anke barra minn Malta. Aħna li dawk li jibżaw. Pereżempju għax xi ħadd tagħdilu kumment fuq Facebook u beża jew inkella xi ħadd qallu ma nkellmekx. X'kelma ta' koraġġ iridu ntuhom biex huma jkunu kontra-rivoluzzjonari, speċjalment liż-żgħażagħ, jekk kemm xi żgħażagħ li jkellmuna anki jikkuntattjawna ta' fuq Pro Malta Kristjana wkoll, imma ejja ngħidlek x'kelma ta' koraġġ ħanuruhom lil dawn iż-żgħażagħ. Dawk xi tgħidilhom jew inqas twassalhom messaġġ illi jridu naħseb jipperseveraw fit-talb. Jibdew jagħmluha ma' nies illi jaħsbuha bħalhom. Għax meta tagħmilha waħdek u tkun ċirkundat minn nies ta' tendenzi liberali, progressivi, soċjalisti, dobdaw l-idejat kollha diżastrużi, inti minnek jiġi li titlef il-kuraġġ u daw titkaxkar mal-korrent u daw kważi xi ħaġa naturali. Jekk tibda però tbiddel ftit u tibda tagħmilha ma' nies li jaħsbuha bħalek. Mbagħad bil-mod il-mod tibda trabbi l-kuraġġ u l-aħħar ħaġa kważi l-iktar importanza li jekk inti beżżieħ, ħejja ngħidu l-kelma Maltija ġifa, le? Coward. Hekk inti naqa' ġifa u kollha kemm għandna ta' ġwejjer fiġifieri sa ċertu punt. U xi ħadd iħajrek biex tidħol f'soċjetà bħal soċjetà Maltija d-difiża taċ-ċiviltà Nisranija bħal tagħna ta' Pro Malta Kristjana, iva naqbel magħhom ta' ma rridx ta' nagħmlu xi kampanja pubblika ta' u nideru da għax jagħmlu l-vendikazzjoni tal-affarijiet. It-tielet ħaġa hija jekk titlob biżejjed taqla grazzja. U l-grazzja tiġi minn Alla jew permezz tal-interċessjoni ta' Marija Santissima. U jekk taqla grazzja mbagħad bil-mod il-mod din il-biża' li għandek, biża' terribbli li tagħmel xi ħaġa tajba pubblika u tagħmel appostolat pubbliku militanti. Bil-mod il-mod din il-biża' titlaq jew tibda tispiċċa. Tajjeb, u b'dan il-ħsieb nagħlqu dal-programm nixtieq ngħid qabel li nappella lilkom nsara Maltin, Kattoliċi Maltin li qegħdin tarawna biex nagħmlu kuraġġ u nirreżistu. Nagħlaq dan il-programm b'żewġ kelmiet verament sbieħ, Viva Kristu Re. Viva Kristu Re, ir-Re tal-ħajja tagħna, ir-Re tas-soċjetà tagħna, ir-Re tal-familja tagħna. U Viva Marija Santissima Omna li dejjem ħadd ħsiebna. Grazzi ħafna.